Il-Ministru għall-Immaniġġjar tal-Ilma Joe Mizzi qal fil-Parlament li l-mejn tal-ilma bejn Malta u Għawdex ġarrab ħsara sostanzjali kawża tal-qilla tal-baħar. Qal li l-Gvern għandu konferma li hemm ħsara bejn Kemuna u Għawdex u anke hemm ħruġ ta' ilma miċ-ċirkewwa. Fil-fatt diġà konferma li biċċa bejn Kemuna u Għawdex kif titla' minn Kemuna għandha ħsara. Jidher ukoll li anke l-ħruġ ta' ċirkewwa issa fl-aħħar ftit ħin ukoll jidher li float yard parti minn dan il-pipe. Il-Ministru qal li l-korporazzjoni għaddejja bi proċess biex tixil il-borħos li għandha f'Għawdex u bekk tlaħħaq mad-domanda ta' kważi 7,000 kubu ilma kuljum. Qal li d-domanda mistennija tibqa' kostanti għax-xarejn li ġejjin u bekk jilħqu jsiru t-tiswijiet. Il-Ministru Mizzi spjega wkoll li aktar tard din il-ġimgħa diversi buwaddasa ser jinżlu jispezzjonaw il-ħsara f'qiegħ il-baħar. Dan sabiex isir stħarriġ speċjalizzat li għandu jiddetermina biktar eżattezza ħsarat fil-waqt li jitfassal pjan u tiġi stabbilita l-ispiża. Il-Ministru tenna li din hija sistema antika u mhix sostenibbli. Għalli għalhekk il-Gvern jinsab impenjat li jimplementa l-proġett ta' impjant ta' reverse osmosis ġdid f'Ħondoq ir-Rummin b'investiment ta' 11 miljun euro. Għalli b'dan l-impjant Għawdex se jkun autosuffiċjenti fejn tidħol produzzjoni tal-ilma għax dan l-impjant se jipproduċi ma' 9,000 metru kubu ta' ilma kuljum. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.